Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Mark Anthony Sammut li qed jipprova jippożizzjona ruħu għall possibilità ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qed inaffar lil sħabu deputati tal-grupp parlamentari. Fost dawk li għamlu ċara miegħu li qed jaqbes il-linja hemm id-deputat Ivan Bartolo tal-Mosta. Sostnew dan ma' news sorsi fil-Partit Nazzjonalista li fissru kif minn meta faqqet l-istorja fit-Times of Malta li Bernard Grech jista' jiġi sfidat bħala kap, Mark Anthony Sammut iktar żied l-isforz biex jidher bħala l-aktar politiku prominenti tal-Partit Nazzjonalista. Però dan xejn mu jinżel tajjeb ma' deputati nazzjonalisti li internament qed isostnu li l-attitudni ta' Sammut qed naffar u mhux tiġbed in-nies lejn il-Partit Nazzjonalista, mhux talli hekk talli saħansitra qed iddejjaq lid-deputati infushom. Id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo tal-Mosta instama' jilmenta dwar dan fil-kurituri tal-Parlament nhar it-tlieta li għadda wara li f'sessjoni ta' mistoqsijiet parlamentari l-argumenti ta' Sammut ġabithom fix-xejn il-Ministru Mirjam Dalli. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li Bartolo qal Sammut f'wiċċu li jkun aħjar jekk ibiddel l-attitudni għax qed isir ma jinfelaħx. Jirriżulta li Bartolo ma tantx qatt jomod kliemu u mit-tarif li għandna jidher li d-deputat Carol Aquilina jipprova jrażżan lil Ivan Bartolo anke għax kienu fil-kurituri tal-Parlament. Mark Anthony Sammut għandu appoġġ kbir minn Luis Gallia, l-eks Ministru Nazzjonalista li minn wara l-kwinti jimmanuvra dwar dak li jiġri fil-Partit Nazzjonalista. Saħansitra Sammut innifsu kien fost dawk li ħadu pożizzjoni qawwija meta sar l-attakk kontra Adrian Dalija. Raġuni oħra għaliex fil-Partit Nazzjonalista ħafna qed jgħidu li l-attitudni tiegħu qed tiswa aktar ta' ħsara milli ta' ġid.